Il-qagħda finanzjarja u ekonomika ta' Malta qed tiddeterjora minn xahar għal ieħor. Il-Kelliema ewlieni għall-Finanzi Karmenu Vella spjega kif il-mira għad-dejn ta' pajjiżna diġà nqabżet b'56 miljun euro f'temp ta' xahar wieħed biss. F'Novembru li għadda jgħid li pereżempju għas-sena 2011 kien se jilħaq il-miri tiegħu tad-deficits u d-dejn. Fil-fatt ċifri li qed joħorġu llum juruna illi probabbli li sa Diċembru ta' 2011 se jkun żvija mill-miri tiegħu kemm tad-deficits kif ukoll tad-dejn. Tkellem dwar l-ippjanar ħażin tal-Gvern u kif dawn l-iżbalji se jfissru li l-Gvern ser jibqa' jitbiegħat mill-miri finanzjarji tiegħu. Għandek il-miljuni tal-proġett tal-belt, tat-teatru, tal-Parlament illi daw imkien mu qed jiġru f'dan il-budget, jekk tħares lejn daw il-figuri kollha li jaqbżu l-270 miljun. Diġà qed għandek indikazzjoni qawwija li il-miri li għadna kemm tkellimna fuqhom 4-5 ġimgħat ilu diġà bdejna nitbedu minnu. Minnaħa tiegħu il-kelliem ewlieni għall-iżvilupp ekonomiku Charles Mangion qal li tkabbir ekonomiku mhuwiex daqs kemm qed jgħid il-Gvern u lanqas huwa ġej mis-settur privat. Aħna nemnu li huwa s-settur privat li jrid jiġbruna l-qudiem l-iżvilupp ekonomiku f'pajjiżna u joħloq l-impjiegi u joħloq il-ġid. Fil-ġimgħat li għaddew il-Kummissjoni Ewropea kienet qalet li l-budget tal-Gvern Malti ma kienx realistiku u għalhekk talbitu biex inaqqas in-nefqa tiegħu b'40 miljun euro. Għalhekk li Charles Mangion jagħmel enfasi partikolari fuq is-settur privat u kif dan jista' jkun iċ-ċavetta li tistimula t-tkabbir ekonomiku. Il-Gvern llum qed jiġi kostrett ukoll biex inaqqas l-ispiża tiegħu b'40 miljun għas-sena 2012. Allura mistoqsija tiġi allura jekk issa ħannaqsu din l-ispiża tal-Gvern huwa kostrett. U iktar essenzjali l-ekonomija s-settur privat jikkontribwixxi u kif huwa importanti kif dat tnaqqis ħajimpatta fuq l-ekonomija tagħna. Setturi oħra li jissemmew waqt il-konferenza tal-ahbarijiet kienu it-turiżmu, il-qatt, l-esportazzjoni, l-investiment u s-saħħa tal-pagi.